Łapnęła już.
tilfet għax nafu li nistgħu nafdawha. Nafu li hi ma tridx tkisser imma tnaddaf u tħejji biex l-Ispiritu ta' Alla jibni. Nafu li hi ma tiġix għandna biex tidrob imma biex iddewwina. Iddewwi l-memorji tagħna, tnaddaf il-feriti tal-passat bil-melħ tal-ħniena ta' Alla li iva sar jaħraqna u jdarrasna għax jikxef il-feriti li tallimna naħbu tajjeb biex ninsewhom. Imma feriti li fl-istess ħin huma mtennija u baqgħu minixxu. Il-ħniena ta' Alla li tikxef il-feriti tagħna biex tfejjaqhom u troddilna il-ħelsien veru. Għalhekk, ejjew ma' Marija li mxet din il-mixja li tlaqqana mas-seba' duluri tagħha sabiex bħalma dawk is-sjuf li nifdu r-ruħa saru għajn ta' salvazzjoni għad-dinja kollha, hekk ukoll aħna nagħtu l-batijiet tagħna ma' dawk ta' bina Ġesu u tagħha wieqfa taħt is-salib biex hekk titkompla fina l-fidwa tad-dinja u niksbu l-qawwa li nixdu għal dik il-ħajja li ħarġet mill-mewt biex tiksbilna il-ħajja mill-ġdid. L-ewwel dulur li xwejja xnur jħabbar lil Marija li sejf ta' klur għad jinftila qalbha. Qari mill-Evanġeli skont San Luqa. Wara li ilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħaduh Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. F'Ġerusalemm kien hemm wieħed jismu Xmud, raġel ġust u tajjeb li kellu l-Ispiritu Santu fuqu. Xmud berikhom u qal lil-ommu, ara, dan se jkun sinjal li jmeruh. U int ukoll sejf jinfitlek ruħek. U Madonna ta' Duluri, dan in-niket li ħassejt għal din l-aħbar meta smajt il-profezija ta' Xmuni li sejf jinfitlek lil qalbek. Ejna biex inkebsu l-fiduċja tagħna f'Alla, ejna biex inkunu lesti li nofru kollox lil Alla, anke l-aktar ħwejjeġ għażiż għal qalbna. Missierna li inti tismew titqaddes ismek, tiġi salt ngħadek, ikoll irfident kif is-sema qiegħda fl-ard. خبزنا كل أعطينا اغفر لنا ذنوبنا كما غفر لنا خطايانا لا تدخلنيش في التجريب استلسنا من الجميع آمين. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejniek, imbirka inti fost in-nisa u mbirk il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għadisa Marija